Iż-żewġ tirġiel li ġew arrestati nhar il-ġimgħa b'rabta mas-sejba ta' diversi annimali allegatament misruqa inħelsu. Iżda mhux qed jiġi esklus li l-pulizija tressaqhom il-qorti fil-jiem u l-ġimgħat li ġejjin permezz ta' taħrika mhux taħt arrest. Sostnew dan sorsi qrib News li qalu wkoll li Carmelo Paċ, il-missier li ġie arrestat il-ġimgħa, qed jiġi rikoverat fl-Isptar Monte Carmeli. Waħda mir-raġunijiet għaliex dawn iż-żewġ tirġiel missier u iben ma tresqux il-qorti hija li għad iridu jsiru iżjed investigazzjonijiet brabta mal-allegat moħqrija fuq l-annimali. Dan hekk kif issa l-Animal Welfare se tinforma b'mod dettaljat lill-Pulizija dwar il-kundizzjonijiet tal-annimali misjuba. Sorsi qalu wkoll li għad irid jiġi stabbilit ukoll jekk l-annimali nsterqux mill-persuni li ġew arrestati inkella instabux minnhom jew xtrawhom. Kien il-ġimgħa filgħodu li dik li kellha tkun operazzjoni ta' nfurzar mill-awtorità tal-artijiet spiċċat ħadet żvolta oħra malli fl-istess bini fil-Biżbiżija bejn l-Imġarr u l-Mosta instabu qatt ta' annimali f'kundizzjonijiet ħżiena. Sorsi qrib il-Pulizija qalu wkoll li Carmelo Paċ ta' 67 sena u ibnu David ta' 40 sena, it-tnejn residenti l-Pjetà, m'għandhomx passat kriminali. L-investigazzjonijiet tal-Pulizija brabta ma' dan il-każ qed jitmexxew mill-Assa tal-Mosta flimkien mat-taqsima tal-ALE.